In-negozjant Yorgen Fenech li qed jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin xed f'kawża kostituzzjonali biex il-Kap tal-Iskwadra tal-Omiċidji l-Ispettur Keith Arnaud ma jibqax jinvestiga l-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-Ispettur Arnaud ilu minn Ottubru tal-2017 jinvestiga dan l-omiċidju flimkien mal-investigaturi tal-FBI u l-Europol. Fix-xhieda tiegħu Yorgen Fenech beda biex qal li hu l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri kienu jisom aħwa u ilhom ħbieb minn meta kienu tfal. Quddiem l-imħallef Lawrence Mintoff Fenech għamel bosta allegazzjonijiet dwar l-Ispettur Arnaud, fosthom li għandu konflitt ta' interess fil-każ. Fenech allega li l-Ispettur Arnaud kien jaf li l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u talbu impjega l-martu, anki jekk il-mara bdiet taħdem wara sejħa pubblika u proċess ta' għażla. Quddiem l-imħallef Mintoff Yorgen Fenech allega li Schembri kien qed jagħtih informazzjoni dwar il-każ ta' Daphne Caruana Galizia, informazzjoni li kien ilu jirċivija sa minn meta bdew l-investigazzjonijiet tal-pulizija. Qal li Schembri kien jgħidlu l-informazzjoni qiegħed jgħaddilu l-Ispettur Arnaud għax miegħu għandu relazzjoni tajba. Fenech allega li f'Diċembru tal-2017 Keith Schembri infurmah li ser isiru l-arresti ta' 3 eżekuturi fil-każ tal-qtil ta' Caruana Galizia, l-aħwa Alfred u George De Giorgio u Vince Muscat. Allega wkoll li kien Keith Schembri infurmah li Vince Muscat qed jitlob il-maħfra preżidenzjali. Fenech allega wkoll li sar jaf li l-mobile personali tiegħu kien qed jiġi ttappjat għax qallu Keith Schembri minn informazzjoni li qal li kiseb mingħand l-Ispettur Keith Arnaud. Qal li meta ġie arrestat Keith Schembri taħ nota ta' x'għandu jgħid lill-pulizija. Allega li meta kien jgħid bil-police bail il-ħadd mar Keith Schembri għandu u qallu x'għandu jgħid lill-pulizija. Dwar l-Ispettur Arnaud, Yorgen Fenech qal li meta ġie arrestat qallu biex ikun responsabbli ta' dak li jgħid. Qal li Arnaud qallu li hemm triq twila iżda fl-aħħar se jkun hemm it-tama. Yorgen Fenech għamel dawn l-allegazzjonijiet l-għada li Melvin Toma, il-middleman fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, xehed li Fenech kien l-uniku mandant fil-qtil ta' Caruana Galizia u kienu biss li kellmu sabiex tinqatel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.